Waqt li l-erba' se jirċievu pagament ieħor tal-istupendju ma' 16,600 student f'pajjiżna se jibdew igawdu minn żieda 15% kif imħabbra fid-diskors tal-baġit għal din iż-żena. Din iż-żieda b'investiment ta' 6 miljun euro oħra tapplika għal stipendji kollha, inkluż dawk supplementari. Fiż-żjara li kien qed jagħmel fil-kulleġġ MCAST akkumpanjat mill-Ministru Edukazzjoni Clifton Grima, il-Prim Ministru Robert Abela qal li s-suċċess ekonomiku fil-pajjiż jippermetti aktar investiment fil-futur tal-istudenti u spjega li din il-miżura parti minn sensiela ta' inizjattivi favur iż-żgħażagħ fosthom lotja ta' 500 euro fis-sena għal massimu ta' 3 snin, 280 euro fix-xahar l-istudenti Awċin li jistudjaw Malta, benefiċċji ta' taxxa għal ġenituri li jaħdmu u voucher għal sena internet b'xejn għal min ikompli jistudja wara s-sekondarja. L-istipendji huma maqsumin fi 3 livelli: ġenerali, priorità medja u priorità għolja skont il-kors. B'mod regolari il-Gvern jirrevedi l-prioritajiet nazzjonali ekonomiċi, ambjentali u soċjali biex jiżgura li l-kompetenzi meħtieġa għas-suq tax-xogħol jiġu sostnuti u bekk aktar studenti jibbenefikaw minn rata ogħla. Il-pagament ta' 25 ta' frar jinkludi l-aħħar jiem ta' Diċembru bir-rata tal-antika u Jannar bir-rata miżjuda ta' 15%. Fil-ġimgħa tal-preżentazzjoni tal-Viżjoni Malta 2050, Dr. Abela qal ukoll li titħares lejn titjib fil-kwalità tal-ħajja permezz tal-ġid ekonomiku u sostna l-istudenti jistħoq ilhom kull appoġġ biex jibnu il-futur tagħhom.